Kif aħna nilqawkom għall-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa? Isma', qabel ma nkomplu nagħmilek ħaġa moħġaġa malaj. Waqt li news. Ejja, tista' tgħaddi minn fuqi jew tista' tgħaddi minn taħti. Meta nkun magħluq inkun miftuħ u meta nkun miftuħ inkun magħluq. Ma nafx. Bridge jew pont ja ħasra u llum ħankun qed nitkellmu fuq żewġ bridges li hemm it-tiswijiet fuqhom bħalissa. Manutenzjoni tal-pont ta' Ħal-Qormi. Korsija ġdida fil-bypass ta' Birkirkara. Il-bini mill-ġdid ta' Triq Burmarrat. Infrastructure Malta għaddejja bl-aħħar xogħlijiet tal-proġett ta' manutenzjoni estensiva tal-pont bejn Ħal-Qormi u l-Marsa biswit l-uffiċċji ta' Malta Post. Fl-aħħar xhur tas-sena li għaddiet ix-xogħol beda billi tneħħew partijiet mill-qoxra tal-konkos ta' uħud mill-kolonni u travi tal-pont sabiex isir magħruf x'tiswijiet kien hemm bżonn. L-istudji tekniċi bis-sem ta' periti u tekniċi ta' Infrastructure Malta u konsulenti barranin komplew fix-xogħol li għaddew. Il-kontratturi ta' Infrastructure Malta bdew jagħtu trattament ta' protezzjoni lil virek tal-ħadid tal-kolonni qabel jagħtuhom mill-ġdid materjal apposta. Ittieħdu wkoll kampjuni tal-konkos sabiex isiru aktar studji xjentifiċi fil-laboratorju biex ikun jista' jiġi ppjanat il-futur tal-pont fis-snin li ġejjin. Il-parti tal-Marsa Hamrun Bypass illi propjament għaddi minn fuq dan il-bridge fil-verità inqalet il-wiċċ tagħha u taħta tpoġġiet kissja sħiħa li tipproteġi il-konkos mill-ilma tax-xita biex kemm jista' jkun dan il-bridge, dan il-pont nibqgħu ingawduh fis-snin li ġejjin. Korsija ġdida fil-bypass ta' Birkirkara. Infakrukom fil-korsija ġdida li għadha kif fetħet Infrastructure Malta fil-bidu tal-karreġġata tat-tramuntana ta' triq Dunkarm Sajla, jew kif jafa kulħadd il-bypass ta' Birkirkara. Din il-korsija qasira bis-Switter Roundabout tal-Skate Park qed toħloq konnessjoni aktar sikura meta tkun ġej mit-tela ta' triq reġjonali lejn il-bypass ta' Birkirkara biex iddur lejn l-Isptar Mater Dei, il-ħawi ta' Swatar jew l-Università. Kif kienet it-triq qabel rid taqleb minn korsija l-oħra biex tmur minn triq reġjonali lejn l-Università jew l-Isptar, issa tista' tibqa' dej u ddur mill-ewwel għall-Isptar, Iswatar jew l-Università. Għaddej ix-xogħol tal-bini mill-ġdid ta' triq Burmarrat. Din it-triq tibda mill-inħawi tal-ground tal-futbol ta' Burmarrat wara l-knisja tal-istess lokalità u tibqa' sserreb għal plelieqi għal 2 kilometri sakemm tasal fil-bidu tat-tella tal-Lawommu. Min barra ħafna artijiet tal-biedja f'din it-triq insibu postijiet tax-xogħol oħra fosthom parks industrijali b'ħafna garaxxijiet tax-xogħol u uffiċċji. Fil-ġimgħat li għaddew kienu qed jitpoġġew xi pajpijiet tad-distribuzzjoni tal-ilma taħt il-livell tat-triq sabiex issa qed jinqala l-wiċċ ta' triq biex minfloku jsiru saffi ta' pedamenti u asfalt ġodda. Il-pont żgħir antik li hemm f'nofs triq Burmarrat bejn l-inħawi tal-Knisja ta' Burmarrat u t-tella tal-Lawommu fin-naxxar ingħalaq bħala prekawzjoni wara l-intlaqat minn vettura u nqaleb parti mill-ħajt tiegħu. Il-pont se jittranġa bħala parti mix-xogħol li għaddej fl-istess triq. U sinjuri daw kienu l-Infrastructure News tal-lum. Jekk isseguna fuq il-YouTube infakrukom biex tafsu subscribe. U like jekk issegwuna fuq il-Facebook. Grazzi tal-li segwuna u l-ħidma tajba lil ħaddiema kollha involuti fil-proġetti kollha ta' Infrastructure Malta. Ciao ciao!